Matul il-Business Breakfast organizzat mill-Partit Laburista, il-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista taw rendikont tal-ħidma tagħhom tul dawn l-ewwel 4 snin tal-mandat ta' 5 snin fil-Parlament Ewropew. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew Alfred Sant innota li d-dejn tal-pajjiż baqa' taħt is-60% skont il-kriterji tal-Unjoni Ewropea. Dan minkejja l-isfidi internazzjonali bra preċedent bil-Gvern Malti jissussidja żieda fil-prezzijiet tal-enerġija u biex iżomm prezzijiet stabbli. Żied bil-qawwi il-tkabbir ekonomiku, allura il-livell niżel tad-dett u set allura jillaxka ċinturin. Pajjiżi oħra ma kinux il-pożizzjoni. U allura hemmhekk tidħol imbagħad ir-regoli taż-żona tal-ewro, kif se jitħaddmu, kif se jitmexxew. Il-problema għalina dejjem tibqa' dik il dawk ir-regoli jridu jagħtu kont tal-fatt li ħana sekk ċkejkna. Il-Viċi President tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew Alexa Giussaliba semma kif ħadem fil-qasam tal-qalba diġitali, fosthom permezz tal-introduzzjoni taċ-charger komuni. Jkollok 14 kategorija ta' prodott minn iPads għal laptops, għal tablets, għal smartphones, għal digital cameras illi trid tara li jkollok teknikament standard wieħed li jkun japplika għal dawn il-prodotti kollha u mhux biss l-standard tal-lum imma anke l-standard futur. Qegħdin nitkellmu wkoll fuq leġiżlazzjoni li tittekilja wkoll it-teknoloġija wireless. Min-naħa tiegħu l-Europarlamentari Cyrus Engerer semma s-sem tiegħu biex wara tluq tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea Malta ġabet deroga dwar l-importazzjoni tal-mediċina li ġejja minn dan il-pajjiż għalli dan sar b'koordinament bejn il-Gvern Malti u l-Unjoni Ewropea. Il-mediċini li tant nużaw aħna mediċini li nafdaw, għaliex din hija kwestjoni ta' fiduċja wkoll, mediċini li tkun trajt bihom, mediċini li inti taf x'inhuma għaliex imdorri tuża lilhom, riedu l-Maltin isserħan il-moħħ illi għal żmien itwal ikomplu jużaw dawn il-mediċini li kienu mdorrin jużaw. Waqt dan il-Business Breakfast tkellmu bosta rappreżentanti tal-imsieba soċjali li saħqu li dejjem sabu lill-Europarlamentari Laburisti biex jagħtuhom widin u jieħdu azzjoni fl-interess nazzjonali.